Dak li fit-tliet snin taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija għamel sena u nofs kaxxier tal-Partit Nazzjonalista, fetħilha kontra dawk li derlu li għamlu b'saten fir-roti lill-kap. David Camilleri li missieru kien jaħdem bħala stampatur fl-istamperija espona l-gravità tal-ġlied u l-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista fejn fazzjoni ma tiflaħx lill-oħra. Camilleri spjega kif fl-ewwel maratona ta' ġbir ta' fondi li kien organizza bħala kaxxier avviċinawh persuni li semmewlu individwi viċin ħafna tal-grupp li jridu bidla fil-kap li qalulhom biex għalissa ma jgħinux lill-partit. Dan għamluh għax iħobbu lill-partit, staqsa Camilleri. Camilleri kompla jekteb ukoll kif saħansitra kien ikun hemm deputati li ma kinux imorru għall-maratoni bl-iskuża li jridu jieħdu tifel il-futbol. Naturalment il-maratona tal-partit iddum 12-il sija u allura kulħadd jagħmel il-konklużjonijiet tiegħu. Tejdan sar għax iħobbu il-partit, tenna Camilleri. L-eks kaxxier nazzjonalista stqar li kien hemm eks uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista li ftaħru li qed jaħdmu biex jinbidel il-kap li fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li għaddiet qalu li ser jagħtu l-ewwel preferenza fuq il-vot lil Żaren tal-Ajkla imbagħad fuq xi kandidati nazzjonalisti. Camilleri kompla jikteb li waqt il-laqat kien ikun hemm leakage kontinwi li l-unika intenzjoni kienet li jagħmlu ħsara lill-partit u lill-kap nazzjonalista Adrian Delija. Huwa saħaq li għadu sallum il-ġurnata jara attakki kontinwi fuq il-partit u fuq il-fazzjoni ta' Adrian Delija. Camilleri spjega li kemm dam jaħdem fil-Partit Nazzjonalista kien hemm xi ħbieb tiegħu li dawru wiċċhom minnaħa l-oħra għax kien uffiċjal fit-tim ta' Adrian Delija. Semma l-attakki anki fil-konfront tal-Viċi Kap Robert Arrigo u qal li ma jridx lill-Partit Nazzjonalista jiġi maħkum minn nies li jmexxu minn wara l-Kwinti. L-eks kaxxier għala il-messaġġ tiegħu billi saħaq li jemmen li kap għandu jingħata ċans għal 5 snin u saħaq li għalhekk huwa se jivvota biex it-tesserati jkunu jistgħu jikkonfermaw lil Adrian Delija bħala kap.